Diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista kkonfermaw ma' One News li l-kap tagħhom stess lanqas qed jafdhom u saħansitra mhux jikkonsulta magħhom dwar deċiżjonijiet importanti li qed jieħu. Dan wara li l-Gazzetta Indipendenti li llum fl-aħħar ħarġa tagħha żvelat kif il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Burch għażel li ma jgħidx lill-grupp parlamentari dwar in-nominat li propona l-Gvern għal ħatra fil-kariga ta' Prim Imħallef. Da minn barra li waqt il-grupp parlamentari li jinvolvi lid-deputati kollha tal-partit, ġi żvelat li Alex Burch lanqas irrefera għal xi isem li qed jiġi kunsidrat minnu stess għal din il-pożizzjoni importanti. Dan propju ġi konfermat minn One News wara li staqsa lil diversi deputati ħdejn il-Parlament dwar din il-kwistjoni. Dawn ikkonfermaw li ma jafux min il-persuna li l-kap tal-Oppożizzjoni ippropona għal Prim Imħallef ġdid. Ewlieni fost id-deputati kien Adrian Delija li b'wiċċ sorpriż der li ma jaf xejn dwar dan. X'jidhirlek mill-isem li qed jipproponi Alex Burch għal kariga ta' Prim Imħallef? Ma jidilli xejn għax ma semmejt li jibdisem. Ikkonfermaw l-istorja tal-illum ukoll id-deputati Ivan Bartolo u Mario De Marco li mingħajr l-ebda ħsieb qalu li ma jafux u m'għandhom l-ebda informazzjoni dwar min il-kap tagħhom stess jipproponi għal din il-kariga ta' importanza nazzjonali. Ma semma l-ebda jissem ta' Sissa għandix kumenta, għax ma naġu disem. Skomdu bil-mistoqsija x'lanqasu stess ma kien jaf lil min ippropona l-kamp Alex Burch. Id-deputat Beppe Fenekadami qal li l-ġurnalista ta' dan l-istazzjon mhux se jgħidilha x'jiġi diskuss. Qed ngħidlek li miegħek u ma' Super One ma niddiskutix dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari. Ġifieri huma qalilkomx dwar din il-kwistjoni. Bis-swit tiegħu id-deputat Charles Azzopardi iddeċida li jaħrab mill-mistoqsija li qed qajjem skumdita kbira fil-grupp parlamentari nazzjonalista, hekk kif ħareġ biċ-ċar kemm il-kap mhux jafda lid-deputati tiegħu stess. Onorevoli, għandek xi kumment inti? X'taħseb? Wieġbek, kollega. L-istess għamel id-deputat David Aġus li dlong daħal il-ġewwa mingħajr l-ebda risposta. Onorevoli, nsellimlek, x'jidhirlek mill-isem li qed tipproponi Alex Burch għal Prim Imħallef? Il-Gazzetta llum spjegat ukoll kif Alex Burch l-aktar li qed jibbaża l-għażliet tiegħu u fuq taħdidiet li qed ikollu ma' avukati mitla tal-Partit Nazzjonalista, inkluż dawk li m'għadhomx deputati. U fatt magħruf li dawn huma ħadd ħlief Jason Azzopardi u Edward De Bono.